It-tnejn wara nofsinhar fil-Knisa tal-Madonna ta' Pompej f'Marsa Xlokk kien għatat l-aħħar tislima lil Joseph Ellul lill-ġimgħa li għaddiet sfortunatament tilef ħajtu waqt li kien qed jaħdem f'impjant tal-Wayserv. Ellul li kellu 38 sena tilef ħajtu f'inċident sfortunat li seħħ fl-inċineratur tal-Marsa nhar it-tlieta li għadda. Fl-omelja tiegħu Fader Luke Seguna tkellem dwar il-qalb tajba li kellu Joseph Ellul u qal li l-qalb ta' kulħadd għandha tixbaħ lil dik tiegħu u saħaq li mat-tħabbira tal-mewt tiegħu waqgħet dan mas-sħiħa fuq Marsa Xlokk. Għaliex Ellul kien maħbub minn kulħadd. Brispett lejn Joseph Ellul il-kumpanija Wayserv wara nofsinhar għalqet il-faċilitajiet kollha tagħha inkluż iċ-ċentri għall-iskard goff f'Malta u f'Għawdex kif ukoll l-inċineratur fil-Marsa bejn is-sija u nofs u s-sitta u nofsa fil-għaxija.